Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. L-għodwa tajba lil kulħadd, lilkom il daw kollha li qegħdin jisegwuna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu dawn ikunu magħkom ilkoll. Ħuti, sejjer niċċelebraw dil-Ewkaristija u sejjer nofru l-merti għal ruħ Roberto Ferrante. Fil-waqt li nistieden lilkom biex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu u toffru. Illum il-Knisja 10 ta' Novembru tagħmel tifkira tal-Papa San il-Jum il-Kbir. Dan wetta il-Ministeru tiegħu dan 21 sena bħala Papa fis-snin bikrija tal-Knisja 460. Kemm Papa raj ma kien ukoll bravu ħafna għaref dottur tal-Knisja, dottur ġifieri bit-tagħlim li huwa għallem bil-kotba li huwa kiteb il-Knisja ta' teħdana l-unnu tissejjaħlu dottur. Għalhekk nitolbu lil dan il-Papa San il-Jum biex isegwi u jgħin is-suċċessur dirett tiegħu il-Papa Franġisku. Inti triq li twassalna għal Alla il-Missier mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħnina. Inti lejna tal-qaddisin kollha mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u biwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, int waqqaft il-Knisja tiegħek fuq l-Apostlu li għażilt bħala l-blata sħiħa u ma tħalli qatt li jis-seta tal-infern jelbuha. Għamel li bit-talb tal-Papa San il-Jum hija tibqa' sħiħa fil-verità tiegħek u titwettaq dejjem fis-sliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Filomon. Għażiż, jiena fraħt ħafna u qawwejt qalbi bl-imħabba li għandek għaliex ħija il-qlub tal-qaddisin strieħu fik. Għalhekk iktar milli nikmandak tagħmel li jeħtieġ kif nista' nagħmel b'wiċċi minn quddiem fi Kristu, jiena nitolbok f'isem l-imħabba. Jiena Pawlu raġel xwejjaħ u issa proġunier ta' Kristu Ġesu, qiegħed nitolbok bil-ħerqa għal ibni li jiena nissilt fil-ktajjen għal Oneżimu, dak li darba lilek ma kien jiswielek għal xejn, imma li issa jiswilna kemm lili u kemm lilek. Jiena battulek lura lilu bħalli kieku batlek qalbi stess. Xtaqt kieku żammejtu miegħi biex kif jien fil-ħabs għall-Evanġelju idur bija minn flokok u. Iżda ma rid nagħmel xejn mingħajr ma nara x'jidhirlek int, biex l-opra tajba tiegħek ma tkunx għamilta bil-fors, imma tkun ħirġa mill-qalb. Għandu mnejn li għalhekk u telaq minn miegħek għal ftit biex inti terġa' tiksbu lura għal dejjem, mhux iktar bħala il-sir, imma xi ħaġa iktar minn il-sir. Bħala ħuk għażiż fuq kollox għalija, imma kemm iktar għalik skont id-dinja u skont il-mulej. Int mela, jekk inti qalb waħda miegħi ilqu bħalli kieku kont jien. Jekk naqsek f'xi ħaġa jew jekk għandu jagħtik ixħed kollox fuqi. Bidi stess qiegħed nikteb jiena Pawlu inħallsek biex ma ngħidlekx li inti stess taf lilek innifsek lili. Iva hija nitolbok għamilli dan il-pjaċir minħabba fil-mulej. Serraħ li qalbi fi Kristu.
Il-kelma tal-mulej. Ħini minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. Ħini minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. Il-mulej li jagħmel ħaq mill-maħqurin u jagħti l-ħobs lill-imġewħin, il-mulej li jeħles lill-imjasrin. Ħini minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. Il-mulej li jiftaħ għajnejn il-omja, il-mulej li jerfa lill-milwijin, il-mulej li jħobb lill-ġusti, il-mulej li jħares lill-barranin. Ħini minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. U li jżomm lill-iltim u lill-armla, imma lill-ħżiena jħarbtilhom traqathom, il-mulej jisaltan għal dejjem, Alla tiegħek Sion, minn nisel għal nisel. Ħini minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Jiena id-dilja, intom il-frija jgħid il-mulej, min jibqa' fija u jiena fih dan jagħmel ħafna frott. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien il-Fariżej staqsew lil Ġesu meta kienet se tiġi s-saltna ta' Alla. U Ġesu weġibhom, is-saltna ta' Alla ma tiġix b'sinjali li jidhru, lanqas ħadd ma usa jgħid arawha hawn jew hemm, għax araw is-saltna ta' Alla fostkom qiegħda. Lid-dixxipli tiegħu għalilhom għad jiġi żmien meta tkunu tixtiequ taraw jum wieħed min żmien bejn il-bniedem u ma tarawhx. U jgħidulkom arawh hawn hu jew arawh hemm hu, tmorrux tiġrux warajhom. Għax bħalma berqa tleħħ u tiddi minn tarfa l-ieħor tas-sema, hekk jidher bejn il-bniedem nhar il-jum tiegħu. Iżda qabel xejn huwa għandu jbagħti ħafna minn dan in-nisel u jkun miċħud minnu. Din hija l-kelma tal-mulej. Tifħi lilek Kristu bit-tagħlim ta' dan l-Evanġelju nitnatfu mid-dnubiet minn tagħna. Bil-mewt u l-qawmin ta' Ġesu jagħtina l-qawwa li ngħixu kif kien jgħixu. Nitolbu lil Missier il-grazzja u ngħidulu ejja mulej u ibqa' magħna. Fil-Knisja meta r-rieda tajba tagħha li tgħix il-Vanġelu wiċċedi għal kompromessi nitolbu ejja mulej u ibqa'. Fid-dinja li qed tipprogramma dejjem iżjed futur mingħajrek nitolbu ejja mulej. Fil-isptarijiet fejn id-batija ta' spiss iċċajbar il-fidi u titfijiet tama nitolbu ejja mulej. Fid-djar tagħna mimlija b'kollox imma vojta mill-imħabba u t-talb nitolbu ejja mulej. Għall-erwieħ li qegħdin jistennew it-talb tagħna biex tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem ejja mulej. U Alla li għalik ma hemm xejn li ma jistax isir, għatina nitolbuk il-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek bi Kristu Sidina.
Imbirek int mulej, Alla tal-ħolqien kollu għax fit jubitek, oġbuk tatina l-imbejt li qegħdin nofrulek, frott tad-dirja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Nofrulek mulej dawn id-doni u nitolbuk biex bit-tiba tiegħek iddawwa li l-Knisja jimqazza ħalli l-merħla tiegħek tikber u tissaħħaħ kullimkien u taħt it-tmexxija tiegħek ikollha fuqha ir-rajja li joġbu lilek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom nerfaw lubna il-fuq. Nidżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Iljun il-Kbir, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħha fil-erf bit-tagħlim li juxandar u tilqa' talb li jagħmellek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin infaħruk u intennulek bla qeda Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċit, is-smewwiet u l-art, osanna fil-ola tas-smewwiet imbirek minn ġej. Qaddis tas-sewwi int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidina Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati għall-ħobs radlek il-ħajr qasam tali disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekku ukoll wara li tlaħa l-kalċa, reġa' raddi l-ħajr, tali disċipli tiegħu qal ħudu biex xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi jinħabru, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt bil-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fit-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha u hekk taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qaddej tiegħek Roberto Ferrante. Ħenna għalina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu bil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier
li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Tiġi saltnatek ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dnubit bħalma naħfru u la ddaħħalniex fit-tiġrib. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostlu tiegħek inħallilkom misliem, natikom misliem tiegħi, la tħares lejn dnubik, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija int li tgħix u saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu bil-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. ħaruf talla li tneħħi ħaruf talla li tneħħi id-nudit tad-dinja ħenna għalina. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla li neħħi id-nudit tad-dinja ħen jinaħna dal-għodu mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf mulej. Iżda għejt kelma waħda u ruħ.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli, Sinjur Alla, għatihom omulej il-mistrieħ ta' dejjem, daw ta' dejjem, jistrieħu fil-paċi, nitolbu. Ħares bislim mulej lejn il-Knisja tiegħek li inti titmaħħa bikel qaddis, mexxija bid-drieħ qawwi tiegħek biex dejjem iżjed tkun ħielsa u tibqa' sħiħa fir-rabta tagħha miegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.